Mal-għodwa ta' ġimgħa ġdida ingħata bidu żjara statali ta' jumejn tal-President tal-Botswana Ian Khama f'pajjiżna. Din hija l-ewwel żjara statali f'Malta ta' President tal-Botswana, pajjiż fin-nofsinhar tal-Afrika li jmiss mal-Afrika t'isfel, in-Namibja u Zimbabwe. Ċerimonja uffiċjali fil-Palazz tal-President fil-Belt Valletta 2 filgħodu immarkat il-bidu tal-impenji tal-President Khama f'pajjiżna meta ntlaqa fil-bitħa tal-Palazz mill-President ta' Malta Marie-Louise Coleiro Preca. War li ndaqqu l-innijiet nazzjonali u ż-żewġ mexxejja daħlu fil-Palazz, il-President Coleiro Preca ppreżentat karozzin tal-fidda magħmul bl-idejn filwaqt li l-President Khama ppreżenta tapit tradizzjonali ta' pajjiżu. Il-laqgħa uffiċjali bejn iż-żewġ presidenti iffukat fuq il-kummerċ bejn iż-żewġ pajjiżi, ir-relazzjonijiet bilaterali u l-immigrazzjoni. Bil-President ta' Malta tħares il quddiem lejn aktar kooperazzjoni f'setturi diversi li minnha jibbenefikaw iż-żewġ popli rispettivi. This state visit represents an excellent opportunity to further enhance the excellent bilateral relations that already exist between our countries. Iż-żewġ mexxejja tkellmu dwar il-bżonn li relazzjonijiet eċċellenti bejn iż-żewġ pajjiżi jiżviluppaw.